U sabiħ li terġa' tara lill istudenti miġburin fil-kampus tal-Università biex filwaqt li jkomplu jtejbu l-abbiltajiet akademiċi tagħhom jgħixu dak li aktarx se jkun wieħed mill-isbaħ perjodi ta' ħajjithom. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fit-tmiem żjara fost l-istudenti universitarji hekk kif dawn il-jiem qed tkun organizzata l-Freshers Week. Matul dawn il-jiem l-istudenti l-ġodda jkollhom l-opportunità jifhmu aħjar il-ħajja fuq il-kampus fejn ikunu se jgħaddu is-snin li ġejjin. Iż-żmien tal-Università huwa żmien sabiħ għal ħafna studenti llum speċjali għaliex qed jirritornaw lura wara ħafna snin daw is-sena u nofs senti ħafna xogħol li kienu neqsin minn fuq il-campus. Waqt li kien qed iżur l-istens ta' diversi organizzazzjonijiet ta' studenti u kumpaniji li appoġġjaw din l-attività, l-istudenti nfushom spjegaw lil Bernard Grech il-ħidma tagħhom fosthom anke l-attivitajiet biex il-membri tagħhom jissoċjalizzaw aktar. Akkumpanjat mill-kellima l-edukazzjoni Clyde Pooley, il-kandidata l-elezzjoni ġenerali Bernice Bonello u l-president ta' Team Start Yves Borg Bonello, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll fil-ħidma tal-partit immexxi minnu biex l-edukazzjoni tibqa' tingħata priorità bil-mira li ulied kull wieħed waħda minna jirnexxu l-kol. Kien ta' pjaċir għalija li nsir naf iktar fuq ħafna korsijiet u allura dan jawgura tajjeb l-istudenti tagħna jkomplu javvanzaw fl-istudji jisibu karriri ġodda jekk għal-erit ikomplu jsaħħu anka mhux biss il-workforce imma l-soċjetà Maltija. Bernard Grech qal li anke bħala missier u stess fix-xhur li għaddew ħassafsa ta' qalb jara li uliedu ma jistgħux jattendu fiżikament għal-lectures u għalhekk hu importanti li d-deċiżjonijiet jittieħdu bil-benessere tal-istudenti tagħna f'moħħ l-awtoritajiet.